Fl-aħħar jiem tlesta xogħol estensiv li kienet isir fuq il-Mużew Nazzjonali tal-Istorja Naturali wara xhur ta' tisbieħ u restawr, kif ukoll titjib fil-wirjiet u fil-mod kif titwassal l-interpretazzjoni. F'dawn l-aħħar xhur, il-mużew kellu jingħala għal pubbliku minħabba x-xogħol li kienet isir, proġett estensiv li issa ġie konkluż. Heritage Malta ddeċidiet li tieħu din l-opportunità fejn pajjiżna ara nuqqas drastiku ta' turisti biex tagħlaq is-sit tagħha u ssebbaħ il-post biex finalment jibdew is-sena 2021 bil-mużew fl-aqwa tiegħu. Fil-fatt dan se jerġa' jiftaħ għal pubbliku fid-9 ta' Jannar tal-2021. Fid-daw ta' dan il-ftuħ minn ġdid, Heritage Malta ħasbet li testendi ir-roħs ta' 50% fuq il-multi-size ticket u l-Family Pass li kien applikat matul ix-xahar ta' Diċembru. L-istess skema qed tingħata lil dawk kollha li jżuru l-ipoġew ta' ħalsa flieni matul Jannar. Iż-żjarat kollha fis-siti u l-mużewijiet ta' Heritage Malta isiru b'osservanza stretta tar regolamenti tas-saħħa pubblika b'rabta mal-pandemija tal-COVID-19.